Statistika tal-Eurostat tindika li fit-tielet kwarta sena l-oħra Malta reġistrat surplus ta' 0.5% tal-ġid nazzjonali bil-maqlub tal-kumplament tal-Unjoni Ewropea fejn kien hemm deficit ta' 2.5% bħala medja. Is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Gvern Malti wkoll kienet 1.9% aħjar minn dik li kienet sena ilu, waqt li fl-Unjoni Ewropea kien irreġistrat titjib biss ta' 0.6% jew 3 darbiet inqas minn Malta. L-agħar sitwazzjoni finanzjarja kienet dik tal-Gvern Finlandiż b'deficit ta' 8.2%, segwit mill-Belġju b'7.7% u Franza b'7.2%. Fl-istess kwarta l-2024 pajjiżna kellu tnaqqis fil-pis tad-dejn nazzjonali aktar minn dak li kien hemm madwar l-Ewropa. Id-dejn nazzjonali naqas b'1.8 punti perċentwali tal-ġid nazzjonali f'Malta. Madwar l-Unjoni Ewropea il-pis tad-dejn nazzjonali żdied b'0.2%. Dawn ir-riżultati jirriflettu tkabbir ekonomiku qawwi f'pajjiżna bil-maqlub tal-bqija tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li pajjiżna ilu mill-ewwel kwarta tal-2015 ma jkollu pis tad-dejn nazzjonali fuq is-60% tal-ġid nazzjonali li huwa l-benchmark tat-Trattat ta' Maastricht għas-sostenibilità tad-dejn nazzjonali. Fil-fatt fit-tielet kwarta tal-2024 pajjiżna kellu rata ta' dejn ta' 45%, is-sitt l-inqas fiż-żona euro. Dan meta fl-istess perjodu tal-2013 jiġifieri qabel il-bidla fil-gvern dan il-pis kien ilaħħaq 69% tal-ġid nazzjonali. L-ola dejn fiż-żona euro bħalissa u dak tal-Greċja b'158% waqt il-medja Ewropea hija ta' 82%. B'hekk pajjiżna għandu rata dejn nazzjonali fost l-aktar baxxi fl-istorja. Din waħda mir-raġunijiet għaliex il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea din il-ġimgħa approva l-pjan fiskali tal-Gvern Malti. Grazzi għal dawn ir-riżultati, il-Gvern jista' jkompli adotta politika ekonomika u soċjali progressiva biex jkompli investi fil-familji u n-negozji u għal Malta ta' għada.